Jina Catherine Farrugia, kandidat fuq it-tielet u r-raba' distrett. Jiena qatt mal-Partit Demokratiku għax jiena kont u għaddi nemmen f'Malta tagħna l-koll. U nemmen illi fil-Partit Demokratiku fiħdan il-Forza Nazzjonali din il-ħolma li ma saritx realtà ħankomplu wettquha għall-Maltin u l-Awċin. Għalhekk il-Partit Demokratiku ħajkun qed jassigura illi il-frott ekonomiku se jkun imqassam bejn kulħadd f'ġustizzja soċjali u mhux jaqa' taħt idejn erba' persuni li jkunu mdawrin mal-Gvern. Għalhekk nagħmlilkom appell biex tivvutaw għall-Partit tal-Oranġo jekk intom b'xi mod mhux qed ħossukom komdi jew mal-Partit Laburista jew mal-Partit Nazzjonalista. Grazie.